Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Ġiet imnedija kampanja ġdida marbuta mal-fostering bl-isem ta' Give Hope Choose Fostering. Permezz din il-kampanja aktar nies qed jiġu mħeġġa jiftu qalbhom għall-tfal li għal xi raġuni oħra ma jistgħux ikomplu jgħixu mal-familja bioloġika tagħhom. Waqt it-tnedija tal-kampanja intqal kif id-dmir tad-Direttorat għal Kura Alternattiva huwa li qatt ma jinsa ċ-ċirkostanzi ta' dawn it-tfal li bħat-tfal kollha għandhom bżonn is-sigurtà. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS Alfred Grixti tkellem dwar kif il-Maltin u l-Awċin huma magħrufin għas-sens ta' mħabba u ta' familja u għalhekk huwa fiduċjuż li aktar persuni se jagħżlu li jsiru foster parents. Saret ukoll referenza għal liġi li għaddiet fl-2020 li qed issarraf għal permanenza għat-tfal f'ċirkostanzi diffiċli. Fil-fatt, id-direttura d-Direttorat tal-Kura Alternattiva Remenda Grek spjegat li din il-liġi bidlet il-ħajja ta' numru ta' tfal b'modi differenti. Stqarret kif permezz tal-ħidma u investiment fid-direttorat 27 tifel u tifla setgħu jingħaqdu lura mal-familja bioloġika tagħhom. Apparti minn hekk qalet li aktar minn 140 tifel u tifla issa qed igawdu minn permanenza u ma jistgħux jittieħdu minn mal-familja li qed jgħixu magħha. Ma One News hija appellat sabiex permezz ta' din il-kampanja wieħed jażel biex ibiddel il-ħajja ta' xi xkejken jew xkejkna għall-aħjar. Grazzi għall-impenn u l-kuraġġ ta' dawk in-nies li qegħdin jarawna u li lesti li jingħaqdu magħna mal-komunità sabiħa ta' foster carers illi ħajkunu qegħdin jagħtu t-tama lil dawn it-tfal u għalhekk inħeġġiġhom biex iċemplu fuq 1778 fejn hemmhekk inkunu qed intuhom ħafna iktar informazzjoni u flimkien nibdew dan il-vjaġġ sabiħ biex nagħtu l-aqwa opportunità lil dawn it-tfal tagħna. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Familja u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon appella l-altruiżmu minn kull min jixtieq isir foster parent, filwaqt li fakkar kif il-Maltin huma magħrufin għas-solidarjetà li juru. Innota li wieħed ma jistax jiġġudika lil dawn it-tfal jew lill-ġenituri tagħhom għaċ-ċirkustanzi li jinsabu fihom, filwaqt li stqar li kull min huwa foster parent dejjem jgħid li jirċievi ħafna aktar milli jagħti permezz tal-foster caring. L-għonet ta' min jgħid li għandna l-ewwel nibdew bil-ringrazzjaw dawk li qegħdin jagħmlu diġà foster caring. Foster caring hija attività fejn wieħed jiftaħ mhux biss il-bieb imma jiftaħ qalbu għal-tfal. Ninkoraġixxi li jkun hemm aktar li jagħmlu foster caring, ninkoraġixxi wkoll li nimxu anke għal pass il qudiem jekk alla jrid ikun iktar adozzjonijiet lokali.